Fil-qorti, il-każijiet li huma relatati ma' vjolenza domestika imxew il-qudiem b'7 xhur. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard waqt li kienet iwieġeb għal mistoqsija parlamentari mid-deputat Laburista Amanda Spiteri Grek. Il-Ministru Attard qal li l-każijiet relatati mal-vjolenza domestika li kellhom jinstemmu fi frar tas-sena d-dieħla tmexxew il-qudiem għax-xahar id-dieħel. Infurmat li dawk li huma każijiet li kienu puntati frar 2024 issa mxew għal Lulju ta' din is-sena. B'tali mod li ħeċħalqu kollha ishom qed nitkellmu dan l-intervent mod immedjat 7 xhur. Ovvjament jiena dejjem nibqa' ngħid li fadal dejjem ħafna aktar xi jsir, però rrid nassigura l kulħadd li dan mhux settur li mhux nagħta l-attenzjoni neċessarja. Il-Ministru Attard saħaq li fil-qorti qed jinstemmu aktar każijiet kull ġimgħa dwar dan it-tip ta' reat. Wara li kien hemm l-intake tal-maġistrati il-ġodda, naħseb min jipprattika fil-qorti ra li kien hemm ikbar frekwenza akbar ta' seduti fejn illum informati li minn seduta fil-ġimgħa dak li għandu x'jaqsam ma' kawżi somari illum għandek 3 seduti u kif ukoll żewġ seduti oħra b'dak li għandu x'jaqsam ma' kompilazzjonijiet ta' każijiet fejn il-predominanza tal-reat ikun ta' vjolenza domestika. Fil-Parlament, il-Ministru Jonathan Attard qal li dan jingħaqad mal-impenn tal-Gvern sabiex din il-pjaga soċjali tiġi indirizzata. Fost l-oħrajn huwa semma li fl-ewwel mitjum tal-Gvern tresqet il-liġi tal-femiċidju. Ġie appuntat maġistrat ieħor biex il-Prim Imħallef ikun jista' jassenjah biex jisma' każijiet brabta mal-vjolenza domestika. Filwaqt li l-assistenza mill-Aġenzija tal-Għajnuna Legali qed tiġi offruta 24 siegħa kuljum.